Il-Mulej Alla sawwar il-bniedem mit-trab tal-art u nefaħlu f'imnifsejh nifs il-ħajja u l-bniedem sar ħlejqa ħajja. Hawn il-ktieb tal-Ġenesi juri li huwa n-nifs ta' Alla fina illi jagħmilna bnedmin ħajjin li lili jagħmilni dak li tassew jien. Hawn naraw ukoll il-ħidma spiritwali illi aħna lkoll jeħtieġ nagħmlu. Għax dan kollu jfisser illi il-bniedem huwa tassew bniedem fil-milja tiegħu biss meta il-ġisem u l-moħħ il-menti ikunu ingranati ma' dan nifs ta' Alla, in-nifs tal-ħajja, meta nkun miftuħ għal dan in-nifs u f'armonija miegħu. Fil-Vanġelu skont San Mattew, raba kapitlu, Ġesu lissen silta mill-Antik Testament mill-ktieb tad-Deuteronomju u qal hekk: hemm miktub il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Min jitkellem kliemu joħorġu minn fommu fuq in-nifs. Min jaf jekk dawk il-kliem illi joħorġu minn fomm Alla humiex ġejjin minn dak l-istess nifs ta' Alla illi jagħmilna tassew bnedmin. X'meravilja tkun din! Il-veru ħobżna ta' kuljum huma l-kliem fuq nifs Alla, in-nifs li lili jagħmilni dak illi tassew jien. Iżda għandu mnejn ikun hemm xkiel jew ostakli. Fil-Vanġelu, il-kelma Griega oriġinali għal tentazzjoni hija peirasmos li tfisser test. Tentazzjoni hija speċi ta' test sabiex jiġi ċarat kemm għad irid isir xogħol. Jiġifieri kemm għad irid isir xogħol sabiex nisbarazza l-ixkiel illi jżomm lil Alla milli jieħu nnifs fil-fond minn ġo fija. Anzi, li jien inkun dak in-nifs stess. Ma ninsewx illi skont il-Vanġelu ta' San Mattew kien propju l-Ispirtu t'Alla illi ħal il-Ġesu bħala bniedem sabiex jiffaċċja it-tentazzjoni jew test fid-deżert. Il-Vanġelu jgħid li mbagħad l-Ispirtu ħal il-Ġesu fid-deżert biex jiġi mġarrab. Dan x'fettillu l-Ispirtu t'Alla jagħmel ħaġa bħal din. L-Ispirtu t'Alla sabiex jiffjorixxi fina u fid-dinja minn ġo fina jeħtieġlu li kull wieħed minna jirbaħ dawn l-ostakli, jaħkem dawn ix-xkiel. X'inhuma dawn l-affarijiet li ixekklu il-veru nifs u l-veru kliem tal-ħajja? Meta qrajt dwar it-tentazzjoni ta' Ġesu fid-deżert fil-Vanġelu skont San Mattew, ir-raba kapitlu, rajt illi it-testijiet illi ġarrab Ġesu huma bħat-testijiet illi niffaċċjaw aħna. Huwa il-jien tas-soltu tiegħi illi huwa il-kaptan u jikkmanda kollox f'ħajti. Dak il-jien tas-soltu illi jisker bis-seta u bil-gburija. Il-kaptan tiegħi huwa dak il-jien li f'persuni oħra u fin-natura ma jarax żbuħija glorjuża iżda jara biss il-qlieħ li jista' jagħmel minnhom. Mhux ta' b'xejn saħansitra l-pjaneta tagħna stess qed tipprotesta.